li xtaqt insaqsik l-għonet fuq l-ħabbar li kien sferat il-bieraħ fuq it-tkabbir ekonomiku Malti li kien 4 darbiet ikbar mill-medja Ewropea. Hija riżultat sabiħ, x'inhu huwa pass li jmiss fl-opinjoni ta' gvern? Għandek żewġ fatturi li hu għoli għax 7.3 huwa għoli ħafna. Biss huwa 4 darbiet daqs il-medja Ewropea ġifieri huwa għoli. Però wkoll interessanti huwa li kontra li kienet qed taħseb l-Unjoni Ewropea illi se jibda jnaqqas ir-ritmu tiegħu, għal kontrarju qiegħed jaċċellera. Għaliex fl-ewwel kwart, l-ewwel 3 xhur kienu kien 4.8%. Battela 6.2 fit-tieni kwart u minn 6.2 u issa tela għal 7.5. Ġifieri it-tkabbir qiegħed jaċċellera. Aħna kuntenti kif inhu, m'għandux għalfejn, għaliex wieħed mbagħad irid jara li jkollok ir-riżorsi biex illaħħaq ma' dak it-tkabbir. Però dan huwa fattwali sar. Ġifieri aħna qed nirrapportaw x'sar. Fatt li sar, li seta' jsir. U l-ekonomija laħqet miegħu, ġifieri. Però wieħed ikollu iktar challenges biex jara li r-riżorsi u l-infrastruttura tlaħħaq ma' dak tkabbir. Però żgur illi għandna xi ħaġa biex nkunu kuntenti illi l-ekonomija hija daqshekk b'saħħitha u tidher illi qed tkompli tissaħħaħ. Poġġi bħal dejjem ngħid moħħ li jkun fil-kwiet jiġifieri fil-mistrieħ illi jisma' il-futur huwa sikur, huwa garantit biex ngħidu hekk. Għaliex dan huwa tjuri illi mhux beda nieżel, għall-kontrarju. Xtaqt insaqsik il-kumment in ġenerali tiegħek fuq is-sondaġġ li kien ippreżentat illum. Però apparti hekk, kien hemm aspett interessanti fuq demografija ta' dawk in-nies li jagħmlu l-investiment tagħhom. Forsi naħseb li hemm bżonn li jkun hemm iktar żgħażagħ u forsi iktar adulti li jkunu iktar imħeġġa jagħmlu dat tip ta' investiment. L-ewwel nett dan huwa sondaġġ li ma sarx bħalu qabel, forsi saru studji ta' studenti li konna fl-università jagħmlu dissertation tagħhom, però jkunu kampjun żgħir. Da kampjun kbir, xi 3400 familja illi taw l-informazzjoni tagħhom, il-background tagħhom għaliex iġemmaw. Dik hija importanti għaliex l-affarijiet jistgħu jitbidlu. Min iġemma, kemm iġemma, kif iġemma, fejn iġemma, dan huma l-mistoqsijiet. Għandek veru fejn timraħ u jiena li rajt għadni il-sommarju tiegħu sa nidħol iktar fil-font l-istudju għaliex wieħed għadu jħaffer iżjed biex jieħu ħafna talimiet minnu illi għall-politika finanzjarja huma importanti biex ninkoraġġixxu li ninkomplu nġemmaw. Però mbagħad wieħed anke jara li għandek varjetà minn issa ta' tipi li ċertu affarijiet li huma challenges ngħidilhom jiena, sfidi. Waħda minnhom hija l-ammont ta' cash illi saqsejna li saqsa dan is-sondaġġ li għandhom id-dar li għadhom ma investiwhomx. U ammont kbir meta tqis u persentaġġ kbir li għandhom. Illi huwa telf ta' effiċjenza. Huwa tajjeb li jkunu investiti, huwa tajjeb li nużaw inqas cash fl-ekonomija tagħna għaliex parti milli timmodernizza ruħha wkoll. Jiġifieri l-iżvilupp ta' Malta huwa b'saħħtu ferja, imma mbagħad tara li dan jixraqlu xi ħaġa aħjar bħalma ngħidu għall-infrastruttura li qegħdin saħħuha tat-toroq. Din l-istess hija parti mill-infrastruttura li tuża inqas cash għaliex iktar hija effiċjenza. Għadha pitada m'hemmx għaddiju checks u tonqos anke l-credit card. Kull ma tagħmel inti l-mobile tiegħek huwa kollox. Li inti ikollok fejn tinvesti, tpoġġi, tirċievi, diġà bdew l-istituzzjonijiet jużaw dis-sistema. Imma nisperaw li ż-żgħażagħ tal-lum bħalma tinti. Iż-żgħażagħ nisperaw li hija ġenerazzjoni ġdida, hija comfortable biha u tuża dal-mod effiċjenti. Inqas ma taħli żmien biex tagħmel l-istess ħaġa hija aħjar. Ħalli l-ħin tiegħek tmur tagħmlu għall-mistrieħ.